Studenti li din is-sena poġġew għall-eżamijiet tal-Medsek marru ftit aħjar fl-Ingliż u l-Matematika imma marru ftit ar fil-Malti. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet li ingħatat minn rappreżentanti tal-Medsek fl-Università ta' Malta. Mill-figuri mogħtija waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet ħareġ kif fil-Malti kien hemm tnaqqis ta' kważi 3% f'riżultati fi grad bejn wieħed u 5. Il-konferenza tal-aħbarijiet ingħatat fl-istess jum milli fih l-istudenti li poġġew għall-eżamijiet tal-Medsek fil-livelli ordinarji, intermedji u avvanzati irċevew ir-riżultati tagħhom permezz ta' SMS. Għas-sessjoni tal-eżamijiet li saru bejn Mejju u Ġunju ta' din is-sena poġġew aktar minn 5100 kandidat għall-eżamijiet tas-sekk u aktar minn 3800 student għaċ-ċertifikat tal-matrikola. Ftit aktar minn 90% ta' tfal li twildu fl-2002 poġġew għall-eżamijiet tas-sekk u 42% ta' tfal li twildu fis-sena 2000 poġġew għall-eżamijiet tal-matrikola. Minn dawn il-kandidati li poġġew għas-sekk, 44% ġabu l-kwalifiki biex ikunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom f'sixth form fil-waqt li 21% kisbu l-kwalifiki biex ikomplu l-istudji tagħhom fl-università. Wara l-ewwel sessjoni tal-eżamijiet fil-livell intermedju avvanzat tal-2018, aktar minn 1100 kandidat irċieva ċ-ċertifikat tal-matrikola. Fl-2017 wara l-ewwel sessjoni kienu 1400 kandidat li kisbu dan iċ-ċertifikat. Tul is-sessjoni li saret bejn 17 ta' Marzu u l-14 ta' Ġunju ta' din is-sena saru 542 eżami b'total ta' kważi 50,000 reġistrazzjoni. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista ferraħ lill-istudenti u qal li jagħmel kuraġġ lil dawk li se joqogħdu għall-eżamijiet fis-sessjoni ta' Settembru. Il-Partit Nazzjonalista qal li jinnota li kien hemm tnaqqis fl-ammont tal-persentaġġ ta' studenti ta' 16-il sena li ġabu l-kwalifiki meħtieġa biex ikomplu s-sixth form fejn għalkemm it-tnaqqis kien wieħed żgħir, wieħed kien jistenna titjib. Fid-dawl ta' differenza kbira li hemm fis-suċċess fl-eżamijiet tas-sekk u tal-Medsek bejn it-tfajliet u l-ġuventur, il-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ lill-Gvern u lill-awtoritajiet biex jagħmlu aktar ħalli studenti ta' 18 jiksbu ċ-ċertifikat tal-Medsek sa' sessjoni ta' xarejn oħra. Il-Partit Nazzjonalista ferraħ ukoll lill-għalliema u l-ġenituri li jaħdmu tant fil-mixja edukattiva tal-istudenti. Is-suċċess ta' pajjiżna jrid ikun mibni fuq xogħol tajjeb illi jagħti sodisfazzjon u jħallas pagi tajbin lil ħaddiema qal il-Partit Nazzjonalista illi temm jgħid illi f'dinja fejn id-dħul jiddependi dejjem aktar fuq ir-riżorsa umana, fuq l-għarfien u fuq il-ħiliet, l-edukazzjoni u t-taħriġ huma l-bażi tas-suċċess individwali u kollettiv tagħna.